Il-mistidna speċjali tagħna llum Floren u Ruben daw kienu live fuq 92.7 One Radio flimkien ma' One fuq it-televizzjoni Clinton One minissa sassija ta' War nofsinhar. Lan tagħna f'dawn il-programmi 27 għamilna sissa u war li nirrilassaw flimkien u li ngħaddu s-sib filgħodu nisimgħu kemm jista' jkun mużika tajba. Illum għandna feature speċjali bħal ma għamilna l-ġimgħa li għaddiet kellna l-feature dwar il-YouTube, illum għandna feature dwar Michael Jackson. Michael Jackson bla dubju ta' xejn huwa maħbub fost ħafna nies minn madwar id-dinja kollha u ma jonqsux ukoll il-poplu Maltiwawċi li ħab il-mużika ta' dan ir-re tal-pop fid-dinja Michael Jackson. Dan kollu għal-ħabta ta' nofsinhar neqsin kwart. Miegħi ser ikolli lil Floren u anka lil Ruben li ħajkunu hawnhekk it-tnejn li huma flimkien, se nisruna fuqhom daqsxejn aħjar kif inti Floren dal-għodu. Alright, sound not bad. Nejlek imsomma, oh, imsomma.